Iż-żminijiet ta' festi ma jfissrux żmien sabiħ għal kulħadd, hekk kif għal dawk li għandhom xi vizzju dawn il-jiem jistgħu jitfgħuhom lura bħal granġ milli jagħmlu passi l quddiem mill-problema tagħhom. Fost dawn hemm dawk li għandhom il-vizzju tal-lob tal-azzart. Fil-fatt One News tkellem ma' Kevin O'Neill mill-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli li spjega kif saħansitra anke l-fatt li f'Diċembru l-pagi tal-ħaddiema jitħallsu qabel dan il-fatt beda joħloq problema għal dawk in-nies b'vizzju. Dawn iż-żminijiet iġibu magħhom pressjonijiet finanzjarji partikolari. Huwa wkoll normali li ħafna jkollhom aktar ħin liberu minħabba l-vakanzi li jkunu akkumulaw matul is-sena u addizzjonalment ħafna kumpaniji ħallsu l-pagi tal-ħaddiem aktar kmieni mis-soltu. Naturalment dana bl-iskop li wieħed ikun jista' jagħmel ix-xiri tal-milied b'mod iktar komdu, però għal min jilgħab eċċessivament din hija tentazzjoni kbira. O'Neill żied jgħid li l-pandemija u l-iżolazzjoni soċjali wkoll ħolqu problema biex dawk bil-vizzju jikkontrollaw ruhom mill-lob tal-azzart. Tkellemna wkoll ma' Dorien Attart li hija responsabbli mill-call center tal-Fondazzjoni fejn saħqet li persuna anke għal ġid tagħha stess tista' tapplika biex ma titħallix tidħol ġo ħwienet tal-lob li huma liċenzjati mill-Awtorità Maltija għall-lob. Persuni jistgħu jċemplu ġewwa l-fondazzjoni tagħna jagħmlu appuntament biex jeskludu lilhom infushom. Persuni li għandhom il-vizzju tal-lob jistgħu jeskludu lilhom infushom milli jidħlu ġo ħwienet tal-lob, ġo kazinos jew inkella ġo bingo halls li huma kollha liċenzjati mill-MGA. Persuna tista' tagħżel teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, għal sena b'mod indefinit jew inkella din l-applikazzjoni tista' tiġi mġedda minn sena għall-oħra. Permezz tal-helpline tagħha l-Fondazzjoni toffri appoġġ u anke gwida professjonali lil dawn il-persuni bil-problema tal-lob u anke lil qrabathom. Tul is-sena wkoll fuq dan in-numru jitlu bosta telefonati minn qraba u ħbieb sabiex joffru sapport lill-individwu ħalli jeleb il-vizzju. Intant Kevin O'Neill kellu messaġġ ċar għal dawk li beħsiebhom imorru u jilagħbu flushom. L-appell tagħna bħala fondazzjoni dejjem jibqa' lil min ser jilgħab għandu jagħmel dan b'mod razzjonali u responsabbli. M'għandu qatt jilgħab biħsieb li se jagħmel il-flus, jgħidu kif jgħidu l-Ingliżi easy money, il-flus ma jiġux mix-xejn, u fl-aħħar nett ma jużax ħin u flus li huma meħtieġa għal responsabbiltajiet oħra. Finalment, l-importanti li ma tħallix il-lob isir parti sproporzjonata mill-ħajja tiegħek. Fl-intervista nataw pariri siwja oħra l dawn iż-żminijiet fosthom biex persuna li taħseb li qed taqa' fin-nassa tal-vizzju tal-lob tal-azzart għandha b'mod immedjat tiftaħ qalba ma' persuna tal-fiduċja tagħha jew anke tafda l-finanzi f'idejn xi ħadd affidabbli. Parir ieħor li ngħata huwa biex dawk in-nies li huma friskju jevitaw l-okkażjonijiet fejn isir il-lob tal-flus, partikolarment dak li jintlab fid-djar bejn il-ħbieb. Wieħed jista' jagħmel kuntatt ukoll mal-professjonisti tal-Fondazzjoni fuq in-numru 1777.